Bosta kienu dawk li l-erba' filgħaxija raw il-filmat ippubblikat fuq il-medja soċjali minn Johnston Farrugia magħruf bħala l-Hooligan wara illi żewġ oġġetti misterjużi deru fis-sema. Il-Hooligan saħaq illi ajruplan żgur ma kienx għaliex fil-filmat jidhru żewġ tidwal mbiegħda minn xulxin jersqu viċin u sussekwentament iżidu fl-intensità tad-dawl. Imbagħad jidhru iduru flimkien sakemm jitbedu jisparixxu brata maġla. Net News tkellem ma' Johnston illi qasam magħna l-esperjenza tiegħu. Nħobb imur lejla li insomma għatana żurri hekk nistu sejrina rendi u ovvjament fidlam oġġett fis-sema għadha raħid ċaqla. Jiena ġast kont miexi dritt, rajt ċaġa tiċċaqla hekk. Għall-ewwel ħsib ta' stilla, ma stilla da miexja. U daqqa waħda literally qabdet isa tisfen fis-sema, ġifieri mhux għaddejja dritta, ma tistax tajt kienet xi meteorite jew taġek. Jiena ġejport għamil bejn meteor 12-13 sena naħdem ġifieri ajruplan ma kien żgur għax ajruplan narfu. Huwa ippreċiża jgħid illi bl-ebda mod ma huwa qed jinsinwa li ra l-aljeni iżda ċertament ma kienitx esperjenza tas-soltu. Dak huwa UFO ma jfissirx li huwa oġġett extraterrestri, dan meta ngħid UFO tfisser unidentified flying object, ġifieri oġġett mhux identifikat. Mhux neskludi li hija satellita, però fl-istess ħin daqsxejn stramba l-rotations li bdiet tagħmel. I mean, ma naħseb bil-liqbad wieħed jista' jara li hija kemm xejn stramba u l-ispid li kienet għaddejja ma nimmaġinax li satellita ħatuża dik l-ispid hux. Persuni oħra saħqu li lemħu id-dwal mill-mosta fejn spjegaw li żewġ oġġetti kienu qishom jinsabu fuq ħaddingli bid-dawl deskritt bħala wieħed jixel u jintefa' bħal spotlight fil-bogħod. Oħrajn spjegaw li raw l-oġġetti fuq buġibba wkoll fejn lemħuhom sa minn inżul ix-xemx. Bħal bosta persuni l-Hooligan qalilna illi madankollu jekk hemm xejn ta' dieqa jekk indaħlu rasna fir-ramel u ngħidu li f'dan l-univers ngħixu aħna biss. Tisim ta' dwejja li ġewwa dan l-univers ninsabu aħna biss, ngħixu aħna biss ġafih ġifieri da bħalma aħna noħorġu barra mid-dinja biex nesploraw il-qamar, morru nibagħtu rover fuq Mars, eċetera, eċetera. Jista' jkun hemm ħajja oħra li ġiet ħarġet mid-dinja tagħha biex tesplora l-kumplament. Numru kbir ta' nies saħqu li dawk id-dwal kienu satelliti, oħrajn qalu li jaħsbu li kienu drones. Madankollu ħadd ma seta' jispjega b'ċertezza x'setgħu kienu.